B'investiment ta' €350,000 inbidel il-wiċċ tal-faċilità sportiva fl-Iskola Marija Reġina fil-Mosta, magħrufa bħala ta' Żukrija. Il-proġett kien jinvolvi wkoll il-bini tas-saqaf tal-parkeġġ li hemm taħt il-ground tal-iskola li kien jeħtieġ li jinbena mill-ġdid. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel Tagħda, Neville Young, spjega li dan il-proġett se jissarraf f'aktar opportunitajiet biex it-tfal ikunu mħeġġa jipparteċipaw f'attivitajiet ta' eżerċizzju fiżiku. Il-Fondazzjoni għall-Iskejjel Tagħda kemm tinvesti b'kapital ta' 350,000 sabiex l-outdoor play area li qabel ma kienx utilizzat issa ġie riabilitat billi sar terf ġdid, terf artifiċjali fuq parkeġġ illi da prattikament kien dejjem minn ix-xililla. Dan ix-xogħol sar bħala parti minn proġett ferm ikbar ta' €1,000,000 mifrux f'20 skola li qed jaraw il-kisi tal-faċilitajiet sportivi b'terf artifiċjali. Il-Ministru responsabbli mis-setturi tal-edukazzjoni u l-isport f'pajjiżna, Clifton Grima, qal li dawn il-proġetti qed isiru fl-isfond tal-politika nazzjonali biex tkun indirizzata l-obeżità fost it-tfal. Fl-istess ħin titrawhem kultura sportiva fi ċkejknin li twassal għal kwalità ta' ħajja aħjar anki fl-iskejjel. Dal-interventi li qegħdin isiru madwar dawn 20 skola li jiswew bejnietom aktar minn €1,000,000 qegħdin naraw propju li nilħqu il-miri tagħna f'dik li hija l-politika nazzjonali dwar l-obeżità u allura hija xi ħaġa importanti ħafna li nkomplu nagħmlu dawn it-tip ta' investimenti li permezz tagħhom dejjem naraw li l-livell edukattiv ġewwa pajjiżna jiqbad il fuq.